Pajjiżna sfortunatament jinsab minn ta' quddiem f'dak li għandu x'jaqsam mal-użu eċċessiv tal-alkoħol u l-konsum tiegħu minn tfal u żgħażagħ anke f'etajiet ta' inqas minn 13-il sena. Dan joħroġ minn ċifri tal-ESPAD, l-Iskola Ewropea dwar l-użu tal-alkoħol u droga. Statistika li turi kif pajjiżna għandna fost l-ogħla ammont ta' żgħażagħ li diġà sikru f'ħajjithom. 86% taż-żgħażagħ taħt l-età legali xorbu l-alkoħol u 47% minnhom sikru għall-inqas darba f'ħajjithom. Għar minn hekk huwa l-ammont kbir ta' żgħażagħ taħt 13-il sena li f'ħajjithom ħadu xorb alkoħoliku u 8% minnhom li diġà xorbu b'mod eċċessiv tant illi sikru. Fid-dawl ta' dan il-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali, is-Setqa u l-Għaqda Każini tal-Banda ingħaqdu flimkien f'kampanja edukattiva dwar ir-riskji tal-konsum tal-alkoħol mit-tfal u żgħażagħ. Il-festi tagħna huma sbieħ. Bix-xorb żejjed, idiru mar-riħ. L-Għaqda Każini tal-Banda ngħatat ukoll ma' 3000 breathalyzer li wieħed jista' juża fuq innifsu jekk ikollu dubju dwar l-ammont ta' alkoħol li kkonsma. Tkellimna ma' Noel Camilleri, President tal-Għaqda Każini tal-Banda, dwar għaliex għażlu li jindirizzaw il-problema tal-użu eċċessiv tal-alkoħol. Fil-festi ikun hemm ħafna konsum dak li jxorbu speċjalment fil-marċi. U allura aħna bħala Għaqda u allura anke l-membri tagħna rridna nkunu proattivi biex is-sabiħ ma jiġix tal-festi ma jiġix imtappan dak li huwa ikraħ. Andrew Mikallef huwa wieħed miż-żgħażagħ li ħadmu fuq il-filmat edukattiv u jispjega kif l-għanu li żgħażagħ stess iwasslu messaġġ lil sħabhom biex ma jħassrux il-ħidma li ssir fil-festi billi jixorbu l-alkoħol u jesaġeraw. L-alkoħol huwa ħażin, speċjalment fil-festi biex hekk volontieri illi jagħtu ħajjithom kważi għall-festi is-sena kollha ma jħassrux il-festi f'dik il-ġimgħa u f'dik il-weekend tal-festa stess. F'kumment li dan l-istazzjon il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali Alfred Grixti tkellem dwar l-importanza li l-għaqdiet f'pajjiżna jaħdmu flimkien bħal f'dan il-każ. Dan fid-dawl li sfortunatament għaqdiet bħas-Setqa li jagħmlu parti imprezzabbli fis-soċjetà m'għandhomx biżżejjed fondi biex iwettqu dak kollu li jixtiequ. Huwa importanti li entità governattiva bħalma hija l-Fondazzjoni permezz tal-Aġenzija Setqa ma taħdimx waħedha. Waħedna minkejja li għandna r-riżorsi ma nistgħux naslu. U rridu naħdmu ma' stakeholders ewlenin bħalma hija l-Għaqda Każini tal-Banda biex il-messaġġ tagħna illi iż-żgħażagħ ma jċċelebrawx kull okkażjoni b'xorb eċċessiv jasal. Dan il-proġett edukattiv isegwi wkoll sensiela ta' taħdidiet u ħidma li diġà ssir fl-iskejjer rispettivi madwar Malta u Għawdex fost tfal sa minn età żgħira.